L-aqda mużikali San Leonardo taħal Kirkopa da kif temmet il-proġett The Hymns Digitizing, Documenting and Disseminating Kirkop's Musical Heritage. Bitnedija ta' sidijiet ta' innijiet devozjonali lejn San Leonardo Abbati, patrun taħal Kirkop. Permezz ta' dan il-proġett din il-banda kopija ħadet l-opportunità biex tiġbor dawn l-innijiet devozjonali u nqalbu b'mod digitali sabiex jiġu dokumentati u preservati aħjar. Sar ħafna xogħol ta' riċerka lura fi żmien u nstabu innijiet li l-koppini kien għoddhom tilfu għaliex ma kinux jafu bihom. Fost l-oħrajn saret riċerka kbira u l-adattament mill-orkestra għall-banda ta' l-antifona o Salvator Captivorum ta' Vincenzo Buġeja mis-surmast Herman Farrugia Franz. Dawn l-għaxar innijiet ġew irrekordjati professjonalment ġo studio mill-banda San Leonardo mexxija mis-surmast direttur Daniel Vella u mal-banda jingħaqad element orkestrali il-koro Belcanto. It-tenur Charles Vella Zarp, il-baritonu Alfred Camilleri u l-kantanti Debbie Sherry, Mark Tonna, Sacheri Schembri u Keith Zamit. Dan il-proġett sar biex jitfakkar l-425 sena mitwaqqif tal-parroċċa ta' San Leonardo f'ħal Kirkop u finanzjament tal-komunitajiet kreattivi fih dan il-Kunsil Malti għall-Arti.